Fuq il-mina. Fuq il-mina. Appart, għalfej essaċ ma taqbilx maħoret, nifhem li tixtieq li jkun hemm iktar servizzi fawdex għall-awċin u speċta li l-komunità tkun self-sufficient. Però the downside tal-mina, il-ħsara li ħatamel il-mina, x'taħseb li jum? L-istudju qed jgħidu li ħatamel stara ambjentali, ġifieri, dik minn hemmhekk jisu l-ewwel konverzazzjoni tibda, però ħana jgħidlek ġon, mux ħan nitkellem fuq l-element ta' ambjent, għax minix l-espert, on face value, napprezza li it's a lot of damage, you know, napprezza li it should not be the way forward. Pero li nara minn element soċjali, inħoss li meta ngħidu ħanamlu l-mina biex namlu konnettività bejn iż-żewġ gżejjer purament biex inti kellek investiment f'Għawdex, naħseb l-investiment ħajjitlaq minn Għawdex għax it-tiffaċilita għal ħajjitlaq minn Għawdex u se jiġi Malta. Kinti m'għandekx is-servizz biex isostni lil dawk li qegħdin fuq din il-gżira, fl-aħħar mill-aħħar bil-mina miegħu mingħajra xorta ħatibqa' l-gżira ta' Għawdex u għandek l-istorja tagħha, you have the history of policy fuq Għawdex, dik ma nistgħux ninsewha. Jiġri fl-aħħar mill-aħħar imbagħad xiġri ħajjitlaq il-Ministeru ta' Għawdex ħan nispiċċaw minar Ministeru ta' Għawdex daqsek bżonn news biex ikollek rappreżentazzjoni għolja nammur passoltre l-Konsil Ċiviku ta' Għawdex li jkollok rappreżentazzjoni sħiħa fejn l-awċin kunu jistgħu jsemmu leħenhom. Imma x'in inti tkun qed tagħmel dik il-mina, tkun qed tkisser dak il-binarju, li tkun qed tkisser dik ir-rappreżentazzjoni li inti għawċi, tkun qed tkisser dik ir-reġjonalità li kapaċi tina tant sosten, innejt ejja nużaw l-ispazju bejn il-mina bejn Malta u Għawdex u ninvestu f'enerġija solari bejn il-gżejjer, solar panels, solar wind farm, eccetera, eccetera. Ġifieri. Dik il-qasma dejjem kienet illimitata għal mina u qatt ma ddiskutejna b'mod nazzjonali kif dik il-25 minuta tista' tiġġenera, kif iridu nitkellmu fuq l-ambjent, enerġija sostenibbli għal Għawdex u għal Malta. U jina xorta nibqa' nemmen li s-servizzi huma kruċjali biex l-Awċi, il-Malti u dak li għażel li jiġi jgħix f'Għawdex ma jkollux għalfejn imur Malta għaliex. Jiġifieri għajr il-mina. Tara problemi oħrajn ambjentali ta' soċjali f'Għawdex bħal mara Alfred Sant. Definitely, fis-sens, il-fatt li hemm maqda ġdida jisma' Għawdex, bl-aċċent please, li qed titkellem fuq l-isfraġġju ambjentali minn Awċin, again, kellha tarġa' tkun l-Awċin madoff biex jiġġieldu għal Għawdex, minn Awċin biex jgħidu isma' rridu niefqu għax mhux ħanaċċettaw li Għawdex jiġi f'sfraġġi sieħa kif saret Malta. Totally hemmhekk qiegħda, mbagħad jiġifieri ma nistgħux naħbuha, mbagħad x'inhu jiġri qed nibagħtu kull rispett żerrija d-dar biex ta' parti badna żerrija d-dar. No, come on, stop. Iqaf itħaq fuċċi, please. Like that's the only reaction I can give to that. It's just appalling for me.